Nhar il-ġimgħa Heritage Malta ħabbret li għażlet id-disinn għall-monument li għandu jfakkar il-ġrajja tar-Repubblika. Bl-oħla dawl biss huwa monument li l-ħsieb warajh huwa tal-artist Austin Camilleri. Għalija ir-Repubblika mhuwiex mument storiku biss, imma huwa kunċett li jiżviluppa ma' żmien bħal ovvjament kull identità ta' soċjetà b'saħħitha. Il-monument imur lil minn dawk tradizzjonali fejn wieħed iħares il fuq. L-artist jispjega għaliex rid jibdel dan kollu. Xtaqt li nibdel dal-konċett u l-monument b'xi mod iġalek tħares l-isfel u eventwalment tidħol ġa fih. L-għażla tan-naħa ta' isfel tal-Belt Valletta biex jitqiegħed dan il-monument hija waħda maħsuba biex ir-riġenerazzjoni tkun mifruxa mal-Belt Kapitali kollha. Iżda dan biss li kellu f'moħħu l-artist. Issa, anka fil-kwistjoni ta' identità, jien nixtieq b'xi mod ieħor ikollhom sens ta' riġenerazzjoni. Mhux biss riġenerazzjoni tal-post, isni mort f'dar u bajjatta, riġenerazzjoni estetika, però wkoll riġenerazzjoni l-ambizzjoni li jkun hemm riġenerazzjoni soċjali u ekonomika. Ikompli jispjega kif rid xi ħaġa li tkun rilevanti mhux biss għas-soċjetà tal-lum iżda wkoll dik tal-ġejjieni. Qed nipprova noħloq f'dan l-ispazju tan-nieqa li n-nies jidħlu ġa fiha jħossuhom parti minnha u ma jkunux tagħna biss, imma eventwalment f'ġenerazzjoni futur li jkunu parti minn din il-kontinwità. Fuq kollox jispjega l-ħsieb wara l-isem l-oħla dawl bist u d-dawl li se jkun fih il-monument. Issa mhux f'sens strettament ta' Dunkarm, ġi f'sens reliġjuż, imma jista' jkun aktar f'sens anke f'sens materjali bid-dawl tagħna. U fil-kunċett hemm element arkitettoniku ta' dawl li filgħodu ma jidirx daqshekk però bil-lejl ikollna punt ta' attrazzjoni, some sort of landmark li jixel l-elements kulturali li għandna f'din il-pjazzetta l-ġdida. U wkoll ikun jidher mill-inħawi viċin imma anke mit-tarf jew minn fuq Triq Repubblika.